Il-Professur Dunkarm Sant tana traduzzjoni aġġornata tal-Bibja, dik li tinqara fil-Knejjes ta' Malta u Għawdex. It-tim tagħna ltaqa' ma' Reverendu Dr. Paul Xiberras, espert tal-Kotba Mqazza, sabiex insiru nafu aktar dwar Sant felu il-100 sena minn twelidu. Karmenu Sant twilet ħaltarxin fit-23 ta' Jannar 1921. Missieru kien Emanuel u għamu Madalena Penza, kien il-kbir minn 5 aħwa, 4 subien u tifla Mary. Imbagħad mar l-iskola primarja ta' ħaltarxin fejn kien hemm kap tal-iskola Emanuel Benjamin Vella. U allura minn ċokon tiegħu diġà iltaqa' ma' bniedem li dak kollu li kien Malti u l-Malti nnifsu kien beda ixettlu ġo fih. U allura nistgħu naraw din l-imħabba lejn il-Malti ta' Dunkarm Sant kien mit-ċokon tiegħu diġà bdiet fih. Imbagħad għadda l-liċeo l-Belt. Fil-breaks u anka f'xi ħinijiet oħra, Dunkarm kien imur ta' spizz fil-Librerija Nazzjonali. Fejn kien hemm Dunkarm b'sajla bħala librar. U allura mill-ewwel bdiet din il-ħbiberija u anka imħabba għal dak li huwa Malti u għal Malti nnifsu. Tant li meta imbagħad ordna saċerdot Dunkarm b'sajla kien irregala lil Dunkarm Sant fl-ordinazzjoni tiegħu kopja tal-Milsen Fenico Punicum, il-grammatika ta' Michel Anton Vassalli bħala rigal, autografata u llegata mill-ġdid. Rridu ngħidu li fiċ-ċokon tiegħu sa miċ-ċokon tiegħu Dunkarm Sant kien jattendi anke l-oratorju ħaltarxin immexxi minn Dun Ġwan Mamo. U dan Dun Ġwan Mamo f'dan l-oratorju kien waqqaf stamperija, ħanut tal-Mastru Daxxa, ħanut tal-Legatorija tal-Kotba biex dawn iż-żgħażagħ li kienu jattendu dan l-oratorju ikollhom jiltaqgħu ma' dawn is-snajja u jitalmu anke sena partikolari. Dunkarm kien is-sena tal-legatorija u allura naturalment apprezza dan ir-rigal ta' Dunkarm b'sajla b'mod iktar qawwi. Ordna saċerdot fil-11 ta' Wissu 1946. Imbagħad mill-ewwel is-sena ta' wara mar Ruma biex jistudja l-iskrittura, xjenzi tal-iskrittura fl-Istitut Bibliku, wieħed mill-aktar istituti u istituzzjonijiet magħrufa u serji dwar l-istudju tal-iskrittura. Bħala kontribut għal Malti, naturalment Dunkarm ħadem b'intenzjoni partikolari ħafna bil-imbuttatura u l-modell biex ngħidu hekk, l-eżempju ta' Monsignor Professor Pietro Paul Sajdon. Dunkarm ra ix-xebħ bejn il-Ludi u anka l-Malti, allura l-isna semitiċi, kien Sajdon li xettel fih propju din il-namra. U hemmhekk allura seta' juża l-Bibja fil-lingwi oriġinali, speċjalment it-Testament il-Qadim bil-Ludi u bl-Aramajk, u jqabbel dejjem u jara kif il-lingwi semitiċi jidħlu ġo xulxin. Bħala kontribut mbagħad partikolari għal Malti, naturalment għamel ċerti traduzzjonijiet, pereżempju it-traduzzjoni tal-studji bħal il-twavel ta' Ras Xamra f'Ugarit fis-Sirja, studju minn Desulavi li kien wieħed mill-orjentalisti kbar ta' Oxford fl-Ingilterra, imma li traduċjhom għall-Ingliż. Mbagħad anke traduzzjonijiet bħalma huma l-Akatistos innu mill-isbaħ Grik qalbu għal Malti u ġie ppubblikat propju biex dan l-innu tant importanti seta' ikun anke divulgat fost il-poplu Malti. Għalhekk ukoll il-poeżija sabiħa ta' Dunkarm sajla non omnis moriar, mhux kull ma huwa fija se jmut, se tibqa' l-poeżija naturalment. Din qalibha mill-Malti għall-Ingliż,
kellu wkoll traduzzjonijiet oħra u studji komparattivi u studji kritiċi ta' poeżiji bħal pereżempju Il-Musbieħ tal-Mużew ta' Dunkarm, poeżiji oħra ta' Dunkarm jew nkella l-istudju li jagħmel f'dan is-sens tal-poeżija epika il-Ġifen Tork ta' Gian Anton Vassallo u studji oħra f'dan is-sens. Imbotta kemm felaħ kien anka fl-aqdiet li imbottaw u jippromovu l-Malti u allura kien kontribut li seta' jagħti hu stess. Sajdon għal Dunkarm Sant kien mudell eċċezzjonali, mudell ta' pionier dak kollu li kellu Sant f'dak li huwa Malti, f'dak li huwa skrittura, f'dak li huwa traduzzjoni għal Malti, ħadu kollu minant Sajdon innifsu. L-ewwel net hemm differenza ta' żmien. Sajdon ħadem il-traduzzjoni tal-Bibbja mill-1929 sal-1959, 30 sena sħaħ waħdu. Dunkarm it-traduzzjoni tal-Bibbja tiegħu kien il-mexxej, il-promotur ta' traduzzjoni li jagħmel imbagħad tal-Bibbja bil-Malti li ħarġet fl-1984, imma kien ma' ekip ma' tim mhux waħdu. Hemm iż-żmien, imma żmien kien ifisser ukoll illi traduzzjonijiet tal-Bibbja għal traduzzjoni tal-lingwi vulgari, ġifieri il-Malti pereżempju f'dal-każ, ridu jsiru mit-traduzzjoni tal-Latin tal-Vulgata. Żmien Sajdon dik kienet ir-regola. U allura traduzzjoni ta' traduzzjoni. Sajdon veru fl-1929 beda traduzzjoni tal-Bibbja mill-lingwi oriġinali. Ħafna qabel l-enċiklika Divino Afflante Spiritu bdiet tħeġġeġ biex it-traduzzjonijiet mill-Bibbja ma jibqgħux isiru biss mill-Latin tal-Vulgata bħal mamlu ħafna oħrajn, Vassalli nnifsu bħal mamel Pietro Paul Grima bħal mamel Alfons Maria Gallia u ħafna oħrajn illi qalbu mill-Vulgata. Sajdon beda mill-lingwi oriġinali. Hekk għamel ukoll Sant bit-tim tiegħu għal Bibbja volum wieħed illi ħareġ fl-1984. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.